Tnedi tal-konsultazzjoni pubblika l-Istrateġija Nazzjonali għad-Dimensja snin 2024 sa 2031 bit-tema Nilħqu livelli ġodda. Din l-istrateġija se jkollha lan li ttejjeb b'mod sinifikanti il-kwalità tas-servizzi u l-kwalità tal-ħajja ta' persuni f'Malta li jgħixu bil-kundizzjoni tad-dimensja. Din l-istrateġija tidentifika oqsma ta' priorità li se jgħinu lin-nies li jgħixu bil-kundizzjoni tad-dimensja u lil dawk li jieħdu ħsiebhom. L-għanijiet li għandhom jintlaħqu permezz ta' din l-istrateġija jinkludu li jiżdied l-għarfien dwar id-dimensja, jitnaqqas ir-riskju li persuna tiżviluppa d-dimensja billi jittieħdu miżuri ta' prekawzjoni li tingħata dijanjosi bikrija tad-dimensja, titjib fil-kwalità tal-ħajja ta' persuni li jgħixu bid-dimensja, aktar taħriġ għal persuni li jaħdmu ma' pazjenti simili u tissaħħaħ is-sistema ta' kura holistika li tpoġġi l-persuna fiċ-ċentru tal-pjan ta' kura fost diversi miżuri oħrajn. Filwaqt li spjega l-viżjoni tal-Gvern, il-Ministru għall-Anzjanità attiva Joe Etienne Abela qal li din l-istrateġija tkompli tibni fuq il-progress li sar matul l-implementazzjoni tal-ewwel strateġija simili. Min analiżi tal-miri implementati fl-ewwel strateġija, ġew identifikati oqsma ta' azzjoni fl-istrateġija li tpoġġi tal-konsultazzjoni pubblika biex jiġi indirizzat dak li pajjiżna jeħtieġ. Il-Ministru Abela qal li din l-istrateġija se tassigura lin-nies li għandhom id-dimensja jgħixu kwalità ta' ħajja aħjar permezz tat-tibdil meħtieġ. Inħeġġeġ lill-pubbliku sabiex jieħu sehem f'dan il-proċess ta' konsultazzjoni pubblika dwar din l-istrateġija, kull feedback huwa importanti sabiex f'Jannar li ġej din l-istrateġija tiġi varata u toħodna għal 7 snin li ġejjin. Il-pubbliku jista' jissottometti kwalunkwe kummenti jew suġġerimenti sa 30 ta' Novembru 2023.